Inżelmulkom nilqgħukom għall-programm ieħor Smash Kitchen. Miegħi Su u Amel u llum ħanaraw xi kreazzjoni għandha f'moħħha Amel fejn jidħol ħelu. X'għandna għat-telespettaturi tagħna llum? Illum għandna kejk tal-ħelu tal-frott. Kejk imżejjen bil-frott. Kollox aħmar. Kollox fuq l-aħmar ġej illum. Tajjeb, mela nibdew ngħidulhom daqsxejn x'għandna bżonn ingredjenti Amel. Għanna bżont li t-bajdiet, 140 sokkor, daw t-sokkor un bad biex nżajnu, sanajduwa. Għanna 150 ml tal-zejt, 180 tal-dqiq, u għanna 5 grammet tal-ħmira tal-ħelu. Ajjer. U daw un bad għat-tazin, sanajduwa un bad. Tajjeb. Mela, nibdew dan il-kejk tal-lum, kejk L-forma li għażilt Amel hija forma ta' qalb. Hemm xi raġuni? Hija. U x'inhi raġuni? Intaf. Fimni, jiena bħalissa tiġini f'moħħi jum San Valentino. Iva hekk. Lill-maħbub jew maħbuba tiegħek li tippreżentala kejk aħmar. U qalb. U forma ta' qalb. Sa, tfol bajt. Melek tfajna tlet bajdit, l-isfaru l-abjad, kollox. Issa nagħmlu s-sokkor. Is-sokkor. Inħawdu. Inħawdu l-ħmira mal-dqiq. Mela dik tħawwadha u xejn, għamilna kuċċarina, ħmira tal-ħelu u xejn. Iva. Nirringrazzjaw it-telespettaturi tagħna Amel tar-respons qawwi li qegħdin ikonna, li qiegħed ikonna. Grazzi tas-support tagħkom, grazzi wkoll ta' dawk kollha qegħdin jikkomunikaw magħna permezz ta' Facebook, għandna wkoll l-email tagħna, għandna wkoll il-Facebook page ta' Smash Kitchen. Mela kif qed taraw bħalissa ħallatna mela il-bajt Amel. Ma' sokkor. Ma' sokkor. U s-safti tieħu nitfgħu ż-żejt. Issa nitfa' id-dqiq u l-ħmira. U issa ħnitfa' il-kulur. Tajjeb melek, żidna wkoll il-kulur aħmar, l-essenza l-aħmar. U issa nħawdu u mbagħad nagħmlu fid-dixx. Id-dixx idlek tub naqra butir. Importanti li tidlek id-dixx daqsxejn butir ħalli ma jeħilx. Iva. Xi ħaġa li jinġieli nagħmilha ninsa u jiġini kollox imwaqqar, ġi dik importanti. Maħabbedix mhux kollox ikun l-istess. L-aħjar ikun tal-ħġieġ dak ma jilassaqx. Ekku, ġi importanti li tidilkom daqsxejn id-dixx. Tajjeb. Xtaqt insaqsik Amel. Inti romantika. Għax meta nara ġiġi aħbar issa. Ekku, naf qed tistħi kulur il-kejk tagħna, kulur il-frott li għandna hawnhekk. Kollox aħmar illu. Ekku. Anke l-man kulx aħmar. Imma meta nara dawn l-affarijiet jien niftakar fir-romantiċiżmu. Ma nafx taqbilx. Jien kulħadd iħobbni għalhekk. Imma mhux hekk proprja saqsejtek. Ħalli ma nkomplu xi nħamru la wiċċa l-Amel. Kejk bħal dan pereżempju jum San Valentino jkun ideali ħafna. Anka, per-sempi, jkollek il-ħabiba tiegħek għandha l-birthday wkoll ir-raġel. Ekku, ideali wkoll. Jew tkun xi daqsxejn miġġielda mal-partner tiegħek. Le, le. U xi ħaġa. Inqas ma niġġieled. Inti li eżempju qed ngħid għalik, tajjeb jekk inti qatt ma tiġġieled. Kulħadd iġġielek xi naqra. Le, le, le. Issa jien su għandi kejk lista. Mela nna wieħed lesta hekk. Nibda nżejjin, alright. Taraw ukoll ir-riżultat ta' dik it-taħlita li kellna. Veri tara. Issa jien qasamtu. U Amel qasmitu min-nofs. Tajjeb. Issa su mħabba billi x'nagħmel it-tiżin għandi krema. Tajjeb. 250 u ma 50 gram ta' sokkor. Ta' sokkor, tajjeb. Ħanħawwadhom. Għalhemm għandna l-krema bajda. U 50 gram ma' sokkor. Sanħallihom hekk. U nħawdu.
Sarna nfadi fuq. Ih, xi ġmiel, eh? Xi ġmiel ta' kejk. Il-qalb. Il-qalb. Issa suq għandi hawn 320 gram ta' l-ġem. L-ġem. Kollox aħmar ġifieri. Kollox fuq l-aħmar għandhom għamel. Issa nsaħmu naqra. Ovvjament il-ġam issa ħnuħa li tkun tista' tidi l-ħajkun naqra. Ekku. Nħarku naqra. Mela jekk għadkom kemm inaqqattu magħna issa qegħdin taraw smash kitchen. Ir-riċetta tal-lum huwa kejk aħmar imżejjen bil-frott. Frott aħmar. Kollox fuq l-aħmar illum. Isma' il-frott jien minn kif iridu jażlu, banana. Fil-kastana. Issa anke plain tajjeb. Għandna l-lampun, għandna frawli. Fuq il-berries intfajna l-lum. Kemm jiġi sabiħ minn ġewwa men, il-mura sabiħ. Anke ara tara. U artab. Artab. Ekku. Mħabba kif tarbel id-dqiq jiġi artab. Mela importanti li t-dqiq tarbluh qabel titfgħu mat-taħlita. U l-krema l-importanti qabel ma tħawwaha tħalliha naqra fil-friża kemm tiksaħ naqra il-krema. Mela importanti l-krema li tkessaħha daqsxejn. Hemm ngħidlek kif nagħmel il-krema ma titlax. Tarawna ma kollha punti importanti. Mela. Importanti li tkessaħha ftitħa li tkun tista' titla. Mela. Tajjeb. Tara kif tiġi? Ekku, qegħdin naraw il-krema tiela. Hemmhekk kellna iz-zokkor imħallas. 50 gram sokkor, 250 tal-krema. Tajjeb. Naraw xi ġmiel ta' qalba. Krema ta' analista. Edin fl-istadju mela li qed inżejnu l-kejk tagħna kif rajtu għamel qasmet il-kejk minn nofs, qasmet il-qalb minn nofs. Iva. L-importanti tħalli jiksaħ. Mhux kemm toħorġu taqtu, ħalli jiksaħ. Mela, il-kejk ħalluh joqgħod jiksaħ ftit, mhux taqbatu taqsmu mhux jitfarraq lek. U issa qegħdin nidilku wkoll xejn minn ġewwa b'din il-krema. Għadek ma tinniex għamel intix romantika jew le. U ċiġi aħmar issa. Ekku. Daqsxejn romantiċiżmu sabiħ fil-ħajja. Mill-qalb tinduna li jien romantik. Il-forma li jażilt illum għalija inti romantika. Xek. Ġili tajtu rigal dan hekk, ġili għamil tagħmel, ġili. Dal-kek ġili għamiltu tajtu lil xi ħadd. Xi ħadd. Qed tara, ma qegħdin niskopru li għamel hija romantika ħafna. Fih ftit lob għamel sakemm toqgħod tiksieħu ġvera. Jiġifieri fil-verità, din riċetta toħodlok daqsxejn iktar minn nofsi għax għandek nofsija inti sakemm isir fil-forn. Dan fih il-ħin tiegħu wkoll biex toqgħod tagħmlu, jiġifieri naħseb kif ikol lest vera tieħu pjaċir. Ekku għandek tliet kwarti naħseb għalija din. Mhux bil-mħabba. Ir-riċetta tagħna tal-lum bl-imħabba, ekku magħmula bil-mod u b'ċerta mħabba. Kemm aħna romantiċi waqt dan il-programm tal-lum għamel. Senest. Tista' anke tagħmel naqra tal-frott fin-nofs? Fin-nofs, mela min irid tista' jżidilha daqsxejn frott ukoll. Jien nippreferi jekk.
Għassol tu għamel kun titkollox eżattu ġvera. Sakrukom illi il-ġam tfajn ftit fuq in-nar biex kun tista' tifirxu aktar komdu. Kemm għandna l-ewwel lum għamel, eh? Kollox tajjeb, kollox joġobni, anka t-tip ta' frott li għażil tal din ir-riċetta tagħna tal-lum. Tara nkun nafx tħobbejt. Eżatt, tidrani għamel. Qed naraw kemm hu iktar komdu l-ġam once li inti tfajtu ftit fuq in-nar, ħallejtu ftit. Aha. Mabba jkun naqra jiebis. Ekku. Faklukom mela wkoll fl-email address tagħna smashkitchenamel@gmail.com. Tistgħu tibatulna wkoll fuq il-Facebook tagħmlu xi domandi dwar ir-riċetti li taraw fil-programmi tagħna Smash Kitchen. Tiħdaq xejn lopa mel imma. Ija. Bimħabba. Ekku, tuħu pjaċir tagħmlu. Illum qed narak, ma fok fil-imħabba qisek għamel. Imħabba ħin kollu. Mela ġibejn iħu pjaċir. Jien insemmi romantiċiżmu li tissemmi l-imħabba. Iva. Kif għadna ideali ħafna dan il-kejk ukoll għal-jum San Valentino. Kemm iddum taqla l-istess rigali u x'vera u fjuri u x'naf jien. Xi ħaġa jekk li tkun għamiltu inti homemade. Dak li jkun żgur japprezza. Issa kemm nimsaħ naqra. Jien sumi ta' nkun irid nagħmel xi ħaġa, ma rridx inċappas xejn. Ekku, però jekk inċappsu naqra kemm nimsaħ. Ommi dejjem tgħidli, ma tċappasx, ma tiġix tajba. Ekku, il-preżentazzjoni hija importanti wkoll. Jien irid kollox perfetti. Ekku, ħalli għalik. Rrit nifmuħi xi ħaġa, stan prova. So, x'taħseb nagħmlu? Ħa naraw se tivvinta għamel, din donna ġiet kissa f'moħħok għamel. Nibda ngħid ħa nara x'se tivvinta. Aha. L-aħjar. Żgur ħan ivvinta xi ħaġa. X'għandek f'moħħok għamel? Le, għandek xejn it-telespettaturi tagħna. Le, ġotni f'moħħi illi ħana, sorry. Tajjeb, inżejnu daqsxejn it-tarf ukoll. Aha. U kif qed nara dik il-forma f'idek għamel? Tista' anke għalkemm ma nafx tistax issir. Tikteb l-initials, pereżempju, tal-maħbub jew maħbuba tiegħek. Iva mela. Pereżempju, litra A fil-każ tiegħek u litra S fil-każ tiegħi. Sajra su. Tivvinta. Ekku. Rajt, spiċċa. Ideja tajba ħafna. L-ewwel xi ħaġa, ma toqgħodx termi l-krema. Biżgur ma taħlix għamel, ovvjament, dejjem tara se tivvinta, proset. Saddi l-krema tista' tagħmel biha tiramisu. Żgur mhux ħatarmija inti, xi ħaġa se tivvinta. Qed naraw xi ġmiel ta' kejk tiklu
كيف تراه وش فيرا قبل تفتح حلقك. نسيت تعمل حاجة في النوف سامل يا وصلنا ال سامت عينك كيكو اتناملو ينامل نامل لنشلس اش تحسب؟ لا ينيك نهوبا هيك كل حد بالقصد تيه وما كفت انترى او تستاو تكونو داقشين كرياتيفي انتم وفيامين تعمل عملت داون التزيين في تروف تال كيك ومبات انتي تستاتف فين تالي تريت ينا برزيب بيكو اتناملو ينا كيكون هو اوفر السامل اش تعمل؟ نعمل لنتسيالي برزيب يو نعمل اس نعمل A و S. اوكي. تي اي و تي اك تاي. سلام سلام. فكروكم وكل فرات تستا توزا لتريت انت. لتريت. من تريد نعملو. ايه تعمل انت؟ لا هي تعملها انت. ياش اصين تعرفو زقول. تحسب ينشي لك بدي كمان. هانا راو ينشي ليش امان. ميش دقسك فاتش ليش بيرا. سبيتشال منت لسه. Sorry. Maladin, ninsibx nivvinta jien hux vera mel. Imma qed jirnexxiela kif qegħdin taraw. Għandna l-inizjali tagħna esse qalsu uqa għal għamel. Għax aħna ninħabbu ħafna bħall-aħwa hux vera mel, bħala ħbieb kbar. Sarkik ta' għalist. Proset, eh? Ovvjament, bat kuħat jgħamil l-initials. Mela li rrit. Tijaw. U zejjinna u koll. Sabaqqat li di. Bat ovvjament, tuqot tirran ġada xejn. Le, ta' fa' li s-sum ħabba il-ġem. Ekku, aħna biex nħaffu da' xejn fil-program tagħna. Ovvjament biex naġlu, għodu daq xej attenti ħalli ma jkun ġara xej tabdaq se, kem timsu terġa' timla. Mela. Imħabba l-ġemm ikun naqras għadu. Għax suppost li li ħallejni joqgħod daqsxejn. Qabela minna labja imma l-ħin dejjem kontrina. Mela. X'taħseb? U hekk għandna l-kejk les tajjeb ħafna qed naraw dawk ukoll il-lampun hemm imdawwar bil-lampun. Bas l-importanti l-aħjara. L-ħjar imita jkun hemm il-ġemm bit faħna qara fil-friġġ. Tajjeb. Ftejt. Ħalli jaqgħod daqsxejn il-ġemm u mbagħad tkompli żejn. Aħna mħabba l-program. Il-ħin. Il-ħin. Dejjem kontrina. Ta' sot trid taqta' inti. Proset tagħmel qegħdin taraw il-kejk lest. Kejk imżejjed bil-frott u l-ġemm. Jeqta' biċċa. Eġbieħani hu biċċa għandu ovvjament ma noqgħod bija kieku. Talek jien. U biċċa żgħira mel. Natalikx l-isem tijaf. Għax imbagħad inkunu rridu aħna mat-tew ġveru biex nieħu darbtejn. Teħxin hi. Iva, ma jaqbilx. Taraħsu se nġiblek. Qed naraw xi ġmiel ta' kejk. Għandna l-lampuna u l-raspberries ukoll. Ovvjament frott tistgħu tagħżlu li tridu biex tixtiqu żejnu. Pereżempju qed tiġini f'moħħi għamel. Anke daqsxej kiwi. Aħda. Kif jixtiqu jien il-kulur. Mela, l-isbaħ biċċa tal-programm issa. Ħana raw. Tarassu. Araw naqra. Tara. Tiġi milta kejk. Issa trid pruva. Duq. Ovvjament. Duq u jidilna. Samati. Smash Kitchen, film kien miha jsuhu l-protagonista ta' dan il-programm, għamel ejja ħa naraw ir-riżultat tal-kejk tagħna. U kemm hu artab, eh? Artab ta' veru. Ħa naraw naqra. X'taħseb? Dik li krema tħalli naqra soft. Tajjeb ħafna. Soft. U mhuwiex ħelu ħafna. Maħabba l-ġemm għandu s-sokkor. Għalek, mela. Jina preferi ajer jikun xi ħaġa naturali. Kelli f'moħħi li ġej ħafna ħelu. Jkun naturali, frott naturali. Tiklu, proset għamel. Tikju. Viva jum San Valentino, ġvida jende għalif San Valentino, birthday, kum daqxejn miġilet mal-maħbub jew maħbuba, dan huwa l-kejk ideali.
Signori, ġejna fit-tmien programm ieħor Smash Kitchen. Grazzi tal-li segwejtuna, kunu magħna għal programm li jmiss.